Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Manuel Delija bħala uffiċjal eżekuttiv tal-Għaqda Repubblika xewwex lill-imsieħba soċjali lejn li tlaqa importanti fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD fejn se tiġi trattata r-riforma fl-inkjesti maġisterjali. Waqt li Delija u l-ex Chief of Staff tal-Ministru Ostingat li kien sejjaħ l-MCESD bħala irrelevanti u sempliċi talking shop, ir-riforma mresqa mill-Ministeru għall-Ġustizzja għandha lan fost oħrajn li twaqqaf l-abbużi biex inkjesta maġisterjali ma tkunx tista' tinfetaħ sempliċiment fuq għajdut. Xi ħaġa li fl-aħħar jiem inkixef li kienet jagħmel eżatt dan l-ex deputat nazzjonalista u avukat tal-istess Repubblika Jason Azzopardi biex jattakkaw jgħaddi minn martirju għal xejn persuni sempliċiment għax ma jaqblux miegħu. F'komunikazzjoni li bat li l-imsieħba individwalment, Delija minflok argumenta li l-emenda se ddajjef id-drittijiet tal-bniedem kif ukoll is-saltna tad-dritt. Bil-maqlub esperti legali saħħu mod ieħor u din ir-riforma kienet ilha mistennija. Dak li kien responsabbli għad-diżastru nazzjonali bl-introduzzjoni tal-arriva f'Malta tefa' pressjoni fuq l-imsieħba soċjali bħala dmir tagħhom li jipproteġu s-saltna tad-dritt waqt li stedinhom għal laqgħa l-ħamis fiċ-ċentru għall-organizzazzjonijiet volontarji fi Triq Melita fil-Belt Valletta.